سينيوريا ويك تبدأ الـ 11 ولحر تجرية البروغرام ماراثون اللي كان اللوم ويك جوا المولتا اكو دروم تجرية ارغنزاتي Mill-Malta <ınıurai> Racing Club kif edi narawa wek din il-aħħar tġija tal-program etarab numru 1 m Rod De Buggie bil-numru Tnejn, nbat insibu lill-Flash Pikant, Titan Pellini, Erba Foli Deland, 5 debutant Eki Flash Joja bil-numru 6, 15, 5 Carlos de Garabin bil numru 8 Global Taxi Dow Disa, Fawn de la Vitar, 10 beat Niktor Go, 10 Denver of Fort, 10 Fjasco D Gol Tier u B'nur Good job, awek. Bin din il-Trijek Edinburgh u bidu tajje pawek għal-dawn il-parteċipanti enna fost loħrajn l-dakliwa Carlos Dugara minn il-ħalkman ta' dinit iġrija minn propju folij del-għandum bat afteġem għal-naħatabarra jgħamil pressjoni kbini għawek din il-fazi bekkwi flesġoja mek mur fil-ħames pozizjoni biftit minn Emerald de Bugi, fuq u dimu għaf teġeli samar mek fil-kmand minn dak li huwa zimel Global Taxi Dol, javvanza għal Jason Zaraftita diffikulta mek għal ekwif fleġġoja li nesċilu jizomu vitrot Jean Paul Polidano mek madwar il-sit pozizjoni fuq u dimu finalment għet ikun għawek Global Taxi li il-kmand Global Taxi minn dawk li huma l-insegwituri tijaw fostom għanna mek ħal jin jħarġa jinqala minn waraħi prova jgħamil as-saltiħor emmekka din it-tiġri jgħamil n-naxil jgħamil danawek. Patrick Spiteri, propju f'dana il-moment, kif kun ħafteġeli jħarġa jgħiħu l-kmant minn l-istess Global Taxido, un-bat għanna l Du Garabin. Mbura t-nsibu għammek l diklija Deland minn Emerod de Buġija għaddu l-ewel 1000 metru ta' din il-tiġrija propju issa tiġrija ta' klassi silver distanza di 2640 metru għal dawk li juma tiġri normali għawek din il-fazi. Għedin nkomplu naraw li l zom il-kmant minn dak li huwa Global Taxi Do bat Carlos Dugarabin fo Lideland issa jibda joqrob emmek Equiflash Joya illi tila tajjeb fil-ħames pozizjoni minn Emerod De Bugi u dak li huwa emmek Mjumun Pellini segwu f'dik l ordin bat Zwimel oħrajn fostom għanna li l De La Vitar minn dak li huwa Fiasco Dugol Gold. kif dawn Zwimel jaffrontaw għal-darboħra dritt ta' uddimna madwar 1200 metru għatmim ta' din t tiġrija fuq u dim dejjem ħaf teġem minn dak li huwa Global Taxido ta emmek u segwi Carlos Dugarabin issa qed bil-mod il-mod ekwi flex il- illi qed jitla tajjeb fil-tira pożizzjoni l laħata barra fil-mikxu fekk kif issa dawn iż narawom jaffrontaw l ħar dawra wek l ħar elf metru għal-jom bdak li juwa il-kmant dejjem ta' ħaf teġe, ħaf teġe minn propju il-Zimel Global Taxido ekwi fleġġoja u Carlos Du Garabin emmek minn Deklija li land u New Moon Pellini outline dejjem f'din għal-ordnia wek dawni s-sitti zwima nistan għal-du ekman bidel xejn tul l-axar metri kif f'dawni zwima l-edin issa jaffrontaw l 600 metru ta' din il-teġrija bdak li il-zimma l dajem taħt pressjoni minn Global Taxido il-insab dajem New Njumun Pellini jibda tila tilab veloċita u għeddin il-fazi ta' t-tġija l-attakku koll u għata fjasko du tjer ta' James Karabot li tila tira tajje fil-ħames pozizjoni in-għala minn ħata rrejlu koll dak li juwa Carlos Dugarabin Afteje jideradu taħt kontrol assolut minn Global Taxido Njumun Pellini fjasko du tjer ed-durtajje pub-saħtu t-lita barra Carlos Dugarabin si diffikulta' għal wara' down ta' odim fuq odim għafte sissa, zammi tiġrija blokkata sal-axar, nistaw najdu minn njumun Pellini, Global Taxido, Carlos Dugarabin nissa sa' pli spazju, pero wis, twist biex jibda l-attak finali tijaw ikun għafte ġe għawek min Carlos Dugarabin u Global Taxido, Mirab pozizjoni forsi għal fjasko du gol tijer minn njumun Pellini, e kif rajna din l-axar tal-program ta' nallum, minn dak li naf teġġi misjuq minn Patrick Spiteri, għawek kien xilu, of joħroċ rebbi f'din ġrija tal-klassi Silver. The official result of the 11th and last race, Silver, winner number 6, half teġġi, driven by Patrick Spiteri, second number 7, Carlos Zugara bin Joshua Zopal, the third number 8, Global Taxido, Jason Zara, fourth number 12, Fiasco de Gaultier and James Carabot, 4 and 5, disqualified. Patrick, nifiru ta' dan il suċċess per ta' ħaf perteċe, meritat, suċess meritat ki me ta' għet il-mod kif meċċajt il-din id-debba tu id distanza Kiva, id-debba tħobt il-lidja ħafna u provajt kem jistajku n-numur uddi, n-nexxili u għallajta ġaj il u baqa b-saxħet s Debba li u ta' dekċertu sodisfazzjon anki l-istagġun li għadda u pjaċir tara tibda stagġun fuq nota tajba.